Minn dan ix-xahar ta' kull nhar ta' Ħadd bdew jintużaw is-swali għall-operazzjonijiet tal-Isptar Mater Dei u s'issa f'dawn it-tliet ġimgħat mix-xahar ta' April saru medja ta' 30 operazzjoni kull nhar ta' Ħadd. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern li stqar li minkejja li fit-tmiem il-ġimgħa l-isptar ikun aktar kwiet mis-soltu, il-martu l-emerġenzi jibqgħu għaddejjin. Għaldaqstant il-Gvern sa mill-bidu tal-leġislatura ħadem biex jingħata s-servizz tas-saħħa fil-ħin u fil-pront. Chris Fern qal li 113 il-professjonist applikaw għal sejħa li saret biex jaħdmu fit-tmiem il-ġimgħa. Dan ifisser ukoll li ħajsiru mal-4,000 operazzjoni aktar fis-sena. Qegħdin nagħmlu din l-inizjattiva wkoll biex fil-ħidut u fil-festi l-iswali tal-operazzjonijiet tagħna li ħafna drabi ħlief għall-emerġenzi ma jkunux qed jintużaw, jibdu jintużaw ukoll b'mod regolari. Fil-fatt għandna aktar minn 100 professjonist li aċċetta li jibda jaħdem nhar ta' Ħadd u bekk nkunu qegħdin nagħmlu madwar 50 operazzjoni kull nhar ta' Ħadd illi jfisser mhux li n-nies qed jmordu aktar nhar ta' Ħadd imma li qegħdin nagħtu aktar servizzi biex bekk nkunu nistgħu naqsu l-issi ta' stennija. Fern stqar li din l-inizjattiva tingħaqad ma' dawk tal-MRI u l-ultrasounds li naqsu drastikament. Fil-fatt minn 6,000 MRI li saru fl-2012 li hija l-aħħar sena sħiħa ta' amministrazzjoni preċedenti, is-sena li għaddiet żdiedu għal 20,000 filwaqt li minn 17,000 ultrasound li saru fl-2012 dawn żdiedu għal 33,000 is-sena li għaddiet. Fakkar ukoll kif il-waiting list tal-katarretti niżlet minn 4 snin għal 4 xhur u dik tal-ortopedija niżlet b'34%. Tem jgħid li permezz tal-inizjattivi kollha li ħadan il-Gvern sa issa fl-aħħar 3 snin, pazjent mhux se jkun qed jistenna għal operazzjoni aktar minn sena u nofs.